wara li nbidel il-gvern kulħadd jaf illi nbidel il-Kummissarju tal-Pulizija u miegħu ġab bidla f'din id-deċiżjoni. Il-Kummissarju tal-Pulizija il-ġdid kien persuna maħtura politikament, persuna b'alleanza u lealtà lejn il-Partit Laburista. Kien għalhekk illi aħna ġbidna l-unika konklużjoni loġika illi wieħed seta' jieħu meta l-Kummissarju il-ġdid min jeddu waqqaf il-proċeduri kontra John Dalli. U l-unika konklużjoni politika, l-unika ġudizzju politiku illi stajna nieħdu kien appuntu illi kien hawn intħil politiku fil-kors tal-ġustizzja. Dan qed ngħidu llum, dan għadtu l-bieraħ fil-Parlament, għadtu nhar il-ġimgħa li għaddiet, għadtu nhar il-Ħadd li għaddiet. Innutaw kif meta għadtu nhar il-ġimgħa u nhar il-Ħadd ħadd ma tkellem. Il-mument li għadtu fil-Parlament li huwa suppost Parlament ta' pajjiż demokratiku għam il-Prim Ministru u prova juża l-standing orders sabiex jalaqli bħalqi. Naturalment, aħna maħna xejn kuntenti bir-ruling illi ngħatat u biħsibna nikkontestawha skont il-proċeduri tal-istess Kamra. Aħna lesti illi wara dan anki skont il-ħtieġa nikkontestaw din ir-ruling fil-Qorti Kostituzzjonali ta' Malta u jekk hemm bżonn ukoll il-Qorti Ewropea ta' Drittijiet tal-Bniedem. Fuq punt kardinali illi f'soċjetà demokratika ma jistax wieħed jinjorah u nagħlaq dal-punt. Il-libertà tal-espressjoni. Jekk inti tieħu il-libertà tal-espressjoni lil xi ħadd tkun qed tikser id-drittijiet fundamentali tiegħu. Jekk inti tieħu il-libertà tal-espressjoni lill-oppożizzjoni illi tgħaddi ġudizzju politiku tagħha, allura tkun qiegħed tagħmel sarima maħal l-oppożizzjoni, dan ma naqblux miegħu, dan nikkundannawh u dan lesti illi niġġieldu biex nipproteġuh.